Waqt li diversi pajjiżi Ewropej qed jesperjenzaw żidiet eċċessivi fil-prezzijiet tal-enerġija, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tipprova tqarraq u tinsel id-dubju li pajjiżna se jgħaddi mill-istess konsegwenzi anki jekk il-poplu Malti ilu jgawdu minn stabilità f'dan ir-rigward sa mill-2020. B'risposta għal dan, il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Miriam Dalli qalet f'kummenti lil One News li kontijiet f'pajjiżna se jibqgħu stabbli. Dan hekk kif minn barra li l Malta tixtri l-enerġija u l-fuels tagħha skont il-prezzijiet tas-swieq internazzjonali, il-Gvern ilu l-aħħar snin jgħin lill-familji u n-negozji b'miljuni kbar f'sussidji. Il-Ministru tended li Gvern Laburista jibqa' il-garanzija li jipprovdi tali stabilità. Għawek għedin nitkelmu dwar is-settur tal-elettriku. Il-fat li innegozjajna ftehim mal-BP li hija waħda mill-ikbar kumpaniji f'dan is-settur internazzjonali li qed toffrilna mhux biss l-aħjar prezz imma qed toffrilna wkoll stabilità fej tidħol is-sigurtà tal-provvista. Ifisser li aħna bħala gvern li fis-settur tal-elettriku għandu diversi sorsi, nistgħu nibqgħu insarħu rasna li qegħdin noffru lin-nies l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija. Waqt li tħabbar kif familji u negozji fatta pajjiżi Ewropej b'mod partikolari fil-Belġju u l-Ġermanja qed jiffaċċjaw żidiet oħrajn esaġerati fil-kontijiet tal-elettriku tagħhom, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Erik Zborċ ittantat għal dubji fuq il-garanzija tal-Provvisti Nazzjonali tal-Enerġija u qal li l-Gvern ma negozjax prezz fiss għall-gass u Malta se spiċċa tħallas skont il-prezzijiet internazzjonali tas-suq. F'dan ir-rigward sqarrija mill-Partit Laburista qalet li l-Oppożizzjoni qed turi li ma tifhimx kif jaħdem is-settur tal-enerġija jew qar trid tqarraq b'allegazzjonijiet folot. Fil-verità hu normali li Malta tixxi l-enerġija u l-fuels skont prezzijiet internazzjonali iżda mbagħad u l-Gvern li jissussidja l-kontijiet taċ-ċittadini mill-impatt internazzjonali.